My Mission, il-Missjoni tiegħi. Missjon Malta qed tmexxi kampanja b'din it-tema biex tagħti kuraġġ u tħeġġeġ lin-nies jarfu jwettqu l-missjoni tagħhom. Il-kampanja tistieden lil bosta qdiet u gruppi biex jaraw x'jixtiequ jibdlu fid-dinja tal-lum u jibdew il-missjoni tagħhom. Fil-Jum Dinji tal-Missjoni, One News tkellem ma' Robert Farrugia, uffiċjal fl-aqda Missjon Malta li taħdem bla qiegħda favur il-missjoni. Kulħadd għandu xi missjoni. Il-Papa Franġisku kien qal li kulħadd, kull min hu magħmed għandu missjoni x'jaqdi u x'jagħmel. Hemm min jieħu ħsieb l-anzjani, min jieħu ħsieb it-tfal, min jieħu ħsieb l-ambjent, insomma, min imur il-missjoni, min jitlob, min jiġbor. Kulħadd għandu missjoni partikolari u ridna li nxandru għadi u nippromuovu l-missjoni tagħna x'inhi. Missjon Malta qed tiġbor fondi biex tmantin il-proġetti tagħha, madankollu l-għajnuna l-missjon tmur lil hinn mill-partiċipazzjoni finanzjarja. Partiċipazzjoni tal-pubbliku mhux bil-fors finanzjarja, jista' jkun bit-talb, jista' jkun billi jissapporti għalina stess tax-xogħol kollu li nagħmlu. Aħna kellna ħafna nies il-belt ġew hemmhekk għadu magħna għadu jitkellmu magħna u kienu ta' sapport għall-kampanja li qed nagħmlu. Il-Papa Franġisku wassal il-messaġġ li l-missjoni tibda mid-dar u kulħadd kapaċi jagħmel il-missjoni individwali tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.